Eluf ta' Maltin u turisti matul il-jum tal-ħadd irħewla lejn ir-raħal pittoresk tal-Imġar għal Festa Frawli. Is-sitt edizzjoni ta' Festa Frawli kienet imdawra b'temp mill-isbaħ u dan kien wieħed mill-fatturi ewlenin biex il-pjazza ta' din il-lokalità fin-naħa ta' fuq ta' Malta tkun litteralment miżawda bin-nies. Tkellimna ma' wħud minn dawk illi dalgħodu marru l-Imġar, fosthom turisti dwar għala għażlu Festa Frawli. Obbu niġu, sentejlu ġejt, issa oħra tajt qalbi mit-trafik, issa nerġa' ġejt. I like strawberries. Għallum sena konċol, imma għallum ma konċol għallura ħat pjaċir niġi nixtri. Thought we'd come along, try something new on the island, and well, we all love strawberries, so. Għalkemm l-attrazzjoni ewlenija kien il-Frawli Frisk, żgur li interessanti ħafna kienu l-prodotti magħmulin mill-istess Frawli. Fosthom ġelati, sorbet, kekijiet, waffles u żgur mhux tas-soltu, ravjur bit-salza tal-Frawli. U bekk għandna r-ravju, r-ricotta, ma għandna l-strawberry sauce għal fuqu. Kull sena jinbijaw b'madwar 15,000 kilo ta' Frawli. Iżda jidher illi din is-sena jista' jkun hemm beħ rekord. Fimni eżatt ma nafux imma naħseb li dis-sena l-aktar sena rekord minn nies li hawn.